Ġesu jibda is-sinjali tiegħu f'kuntest ta' mħabba, festa ta' tieġ, fis-sinjal li jagħmel li jibdel sitt ġarar mimlija sa' xfar b'ilma umli ħafna, jibdel dan l-ilma f'inbit jagħtina sinjal li l-imħabba tiegħu hija kapaċi titrasforma il-mumenti l-iżjed ikkumplikati u l-mumenti l-iżjed diffiċli tal-ħajja tagħna. F'dan is-sinjal naraw wkoll messaġġ sabiħ u ta' gratitudni għal dak kollu li tagħmel il-hospice. Aħna qegħdin hawn illum għaliex għall-grazzja t'Alla Hospice Malta aċċettat din il-binja li hija patrimonju tal-Knisja f'Malta u trasformata f'xi ħaġa straordinarjament sabiħa u utli. Il-kura paljattiva waqt li tipprova taffi kemm hu possibbli it-toqol tal-uġigħ hija fuq kollox sinjal konkret ta' qrubija, ta' viċinanza u solidarjetà ma' ħutna li qed ibatu. Jiena nbierek dan il-post biex ikun dan għadba l-ġenna fejn kull min jersa hawnhekk jħossu stmat, maħbub u jħossu trattat dinjità kbira. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba ta' Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Eżis telespettaturi, nilqakom għal dan il-ħin ta' talb waqt li jinkomplu f'dan il-vjaġġ tagħna, dan il-pellegrinaġġ tagħna lejn il-festa tal-Absi u anke Pentekoste l-inżul tal-Ispiritu Santu, nitolbu lil Mulej biex jgħinna ħalli hekk illum fil-Vanġelu Ġesu jgħidilna li d-dinja tirreżistina, id-dinja ma taċċettaniex. Kultant inħossu li qisna qegħdin fuq frekwenza differenti meta nippruvaw nagħmlu t-tajjeb, meta nkunu ħbieb ma' Ġesu. Però kif ħanaqraw fl-ewwel qari, ir-risposta tagħna trid tkun li aħna rridu nibqgħu ngħinu. Hekk jew nitolbu li jkollna dan it-tip ta' spiritu ġo fina, dan il-ftuħ anke lejn id-dinja li tirreżistina, id-dinja li topponi imqar il-preżenza tagħna. Hekk jew noffru anki dak li jkun għaddej minn ġo fina bħalissa, forsi xi ftitejja jew rabja jew il-ħeġġa tagħna wkoll jew xi ferħ li għaddejjin minnu. Nitolbu li l-Mulej iqaddisna fejn aħna. Dik hija t-tama tagħna li l-Mulej jiġi fejn aħna. U nitolbu li aħna nkunu kontenti bil-preżenza tal-Mulej u li din il-preżenza nwassluha madwarna imqar bis-sempliċità tagħna. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfirna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla, inti nissiltna mill-ġdid bil-grazzja tal-mamudija biex taqsam magħna l-ħajja tiegħek u isseddaqna biex nistgħu niksbu l-ħajja ta' dejjem. Ibqa' mexxina l quddiem sa ma naslu fil-milja tal-glorja. Dan nitolbuh permezz ta' Ibnek Ġesu li miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Amen.
Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien, Pawlu wasal sa Derbi u Listra. Hemmhekk kien hemm dixxiplu jismu Timotju bin mara Ludija li kienet temmen imma li missieru kien Grieg. U kellu fama tajba mal-aħwa ta' Listra u Ikonju. Pawlu ried jieħdu miegħu, għalhekk qabad u għamillu ċirkonċiżjoni minħabba l-lut ta' dawk l-inħawi, għax kollha kienu jafu li missieru kien Grieg. Huma għaddejjin mill-ibliet bdew jarfuhom bid-digriti tal-Apostli u l-Presbiteri ta' Ġerusalemm u jħeġġuhom biex iħarsuhom. Hekk il-knejjes kienu jitwettqu fil-fidi u jiżdiedu fil-att kuljum. Qasmu mbagħad il-Friġja, l-art tal-Galazja, għax l-Ispirtu Santu ma ħallihomx ixandru l-kelma fl-Asja. Kif waslu fl-inħawi ta' Misja, ippruvaw jidħlu Bitnija, imma l-Ispirtu ta' Ġesu ma ħallihomx. Għalhekk għaddew minn Misja u niżlu Troas. Bil-lejl, Pawlu kellu viżjoni, ra raġel mill-Maċedonja, wieqaf u jitolbu hekk. Ejja l-Maċedonja wejna. Malli ra din il-viżjoni, malajr fittixna nitilqu lejn il-Maċedonja, għax fimna tajjeb li Alla kien sejħilna biex immorru inxandrulhom l-Evanġelu. Il-kelma tal-mulej, inroddu ħajr lill-Alla. Salm risponsorjali, għajtu bil-ferħ lill-mulej nies kollha tal-art. Flimkien, għajtu bil-ferħ lill-mulej nies kollha tal-art. Għajtu bil-ferħ lill-mulej nies kollha tal-art. Għaqdu bil-ferħ lill-mulej. Idħlu qudiemu banja ferrieħa. Flimkien, għajtu bil-ferħ lill-mulej nies kollha tal-art. Kunu għafu li Jaħwe u Alla u ħalaqna u aħna tiegħu. Aħna l-poplu tiegħu u n-naċ tal-mera tiegħu. Flimkien, għajtu bil-ferħ lill-mulej nies kollha tal-art. Għax twajjeb il-mulej għal dejjem it-tieba tiegħu, minn żmien għal żmien il-fedeltà tiegħu. Flimkien, għajtu bil-ferħ lill-mulej nies kollha tal-art. Jekk intom irxu xtajtu ma' Kristu, fitxu l-ħwejjeġ tas-sema fejn Kristu qiegħed fuq il-lemin ta' Alla. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Ikompli l-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek, mulej. Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu, jekk id-dinja tobodkom, kunu għafu li lili baditni qabel ma badet lilkom. Kieku intom kontu tad-dinja, id-dinja kienet tħobbkom bħalma tħobb dak li hu tagħha. Iżda billi intom m'intomx tad-dinja, għax jiena ħriġtkom mid-dinja, id-dinja tobodkom. Ftakru fil-kelma li qedtilkom, il-qaddej mhuwiex akbar minn sidu, jekk ippersegwitaw lili qatt jippersegwitaw lilkom ukoll. Jekk iħarsu l-kelma tiegħi qatt iħarsu tagħkom ukoll. Imma dan kollu qatt jagħmluhulkom minħabba f'ismi, għax huma ma jafux lil dak li bagħatni. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Ekk huwa interessanti l-aħħar vers li qrajna, ma jafux lil dak li bagħatni. Ekk naħseb li dak huwa is-sigriet anki għal dak kollu li qrajna f'dal-Vanġelu. Li aħna ma rridux inkunu ma' dawk, ma rridux inkunu ma' dawk li ma jafux. Għaliex inkella aħna wkoll inkomplu noħolqu iżjed konfużjoni u taħwit anki fil-ħajja li nkunu qegħdin ngħixu. Hekk ġieli hux veru nindunaw li l-ħaġa nibdewha tajjeb u mbagħad qisna nitfixklu jew għax jidħlu kurrenti oħrajn
jew għax nieħdu għalina mqarba affarijiet żgħar, kemm ikun hemm affarijiet li jibdew tajjeb, proġetti, idejat tajbin anke fil-familja, u mbagħad bħalma ngħidu bil-Malti x-xetan ideffes dembu. U nitfixklu anke fuq oġġetti żgħar. Xi jkun ġara? Dak li qal Ġesu tkun daħlet id-dinja bil-frekwenzi tagħha, bil-ħsejjes tagħha, għax wara kollox id-dinja tibqa' fina. Għalhekk Ġesu qalilna jiena ħriġtkom. Mhux xi ħaġa li jagħmilha darba din, għamilha għax fil-magħmudija, all right, imma irridu nibqgħu nikkooperaw miegħu għaliex huwa proċess. Mhux bħal meta inti tkun ġo bini ta' fasilli ftittu u titla' u tibqa' hemm sakemm ma jaqax il-bini, irridu nibqgħu aħna nikkooperaw ma' Ġesu. Għaliex inkella nerġgħu niġu fejn konna, nerġgħu niġu fid-dinja. Irridu nħallu lil Ġesu jibqa' joħroġna. Għaliex inkella nindunaw b'dawk l-affarijiet żgħar li aħna nkunu għadna qed nirraġunaw bħalma tirraġuna d-dinja. U tiskanta daw l-affarijiet jistgħu jiġru anke fil-Knisja. Daw l-affarijiet jistgħu jiġru anke fl-iktar postijiet sagri. U għalhekk iktar irridu noqogħdu attenti, iktar ma nkunu midħla tal-mulej, iktar irridu noqogħdu attenti. Ma jafux lil dak li batni. Jiena nafu lil dak li batu lil Ġesu. U għalhekk Ġesu jwedna l-Ispirtu Santu. Għaliex huwa l-Ispirtu li jagħmel id-differenza kollha. L-Ispirtu huwa dak li jġib il-ftuħ tal-moħħ. Għax kultant aħna ngħidu jien naf, ma inti bżonn inkun naf xejn iżjed. L-Ispirtu jiftaħ il-moħħ bil-kwiet, bil-kalma, l-Ispirtu jiftaħ ukoll il-qalb għal sitwazzjonijiet ġodda li meta nsib ruħi jien f'dilemma x'ħanaqbad nagħmel, x'ħanaqbad ngħid, kif se nġib ruħi f'din is-sitwazzjoni. Nagħmilha dik it-talba, ejja Spiritu Santu. Ejja Spiritu Santu, ejja Spiritu Santu. U l-Ispirtu tiskanta kif kapaċi jġib dik il-bidla. Mhuwiex xi ħaġa tal-maġija din, għaliex l-Ispirtu jħobbna. L-Ispirtu huwa dak ir-regal imwiegħed mill-Missier u minn Ġesu li jagħmilna tixxib li sbieħ, tixxib li vera nistgħu nagħtu ftit skussjaturi lid-dinja għaliex id-dinja jkollha bżonn. Imma fuq kollox l-Ispirtu bħalma kien San Pawl fi żmienu jgħinna nibqgħu ngħinu. Anke meta nħossu li m'għandniex aptit. Anke meta ngħidu naf x'sa jiġri, naf li se nerġa' naqlaħħa, naf li se jerġgħu jifhmuni ħażin. L-Ispirtu jgħidli mhux flimkien sa nkunu tibżax. Bħalma kien jgħid lil Pawlu, tibżax Pawlu. Hekk jgħidilna l-Ispirtu, tibżax, jiena ħankun miegħek. Jew nitolbu li din il-ġurnata tkun waħda sabiħa għaliex inkunu qegħdin ngħixuha flimkien ma' Ġesu li tant iħobbna. U nitolbu l-barka tal-mulej fuq dak kollu li għandna x'nagħmlu llum fuq il-persuni li ħaniltaqgħu magħhom u nitolbu li l-mulej jagħtina id-don tas-sliem. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Jew inwesqu issa tal-bit tagħna. Ħuti aħna li xtajna ma' Kristu fil-magħmudija għandna sejħa li nfittxu l-ħwejjeġ tas-sema fejn Kristu diġà qiegħed fuq il-lemin ta' Alla. Ejjew intennu għalhekk bil-qalb bil-qawmin ta' ibnek mulej salvana. Bil-qawmin ta' ibnek mulej salvana. Nitolbu biex il-Knisja tissaħħaħ fil-fidi u biex jikber il-att ta' dawk li jemmnu fi Kristu. Nitolbu bil-qawmin ta' ibnek mulej salvana. Biex ma jkunx hemm piki bejn ir-reliġjonijiet, bejn aqdiet, bejn gruppi, imma sabiex skont ir-rida tiegħek int turihom kif jaslu għall-verità tiegħek u biex ikun hemm qbil bejn il-ħidma waħda u bejn l-Ispirtu wieħed u bejn tassew il-fidi waħda li aħna rridu nuru fl-Emil u fl-imġiba nitolbu bil-qawmin ta' ibnek mulej salvana. Biex jiġu meħlusin dawk li jinsabu fil-ħabs minħabba t-twemmin tagħhom biex ikunu jistgħu ikomplu l-ħidma tagħhom favur il-verità nitolbu bil-qawmin ta' ibnek mulej salvana. Biex aħna naċċettaw li mhux dejjem se niġu mifhumin minħabba il-valuri li nħadnu, il-valuri tal-Vanġelu, u biex nitalmu li nkunu ninsara veri meta naqtfu kontra il-kurrent tad-dinja.
nitolbu Bil-qawmien ta' ibnek Mulej Salvana. Jew nagħmlu t-talb tagħna fis-skiet, jew nitolbu għal persuni li talbuna nitolbu għalihom. Jew nitfgħu wkoll ħarsa ta' mħabba, ħarsa ta' fidi lejn xi persuni li forsi kultant jirritawna jew jippruvaw il-paċenzja tagħna, l-uċuħ familjari tal-familja tagħna, u nitolbu li l-Mulej iberikhom u jkenninhom. Mulej Alla tagħna nitolbu biex id-dinja kollha temmen f'dak li inti batt lil-ibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħix u jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu biex din il-quddiesa tagħna tkun toġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-Mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Mulej, uri ħnina magħna u mal-familja kollha tiegħek u ilqa' l-offerta li qegħdin nagħmlulek. Agħtina l-għajnuna u l-ħarsien tiegħek biex ma nitilfux il-grazzi li nirċievu u naslu għall-lena ta' dejjem fis-sema bi Kristu Sidna. Amen. Il-Mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-Mulej. U nirringrazzjawh lill-Mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew, tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek u b'ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien meta ġie issagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. U eret il-ħażen tagħna tal-imoddi, ġeddet il-ħolqien kollu li kien iġġarraf u lilna reġa' kisbilna l-ħajja fis-safa kollu tagħha. U għalhekk jixraq li dan il-ferħ tal-għid jitħabbar ma' kull imkien fid-dinja biex il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena. U mal-qawwiet tas-sema u s-setat tal-anġli aħna wkoll ninżġulek innu ta' tifħir u bla għeda intennulek. Qaddis, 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 Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej f'isem il-Mulej. Osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sew int Mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħal ħobs, radlek il-ħajr, qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċi, reġa' rat il-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u ixorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet.
Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek. Nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U fiċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa il-Jun, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri kollha tiegħek. Ftakar fħutna l-mejtin li inti biss taf il-fidi tagħhom, ilqaħħom fis-saltina tiegħek. Meta jasal il-waqt lilna wkoll sejħilna biex ma' Omna Marija, ma' San Giuseppe, ma' l-Apostli u l-Qaddisin tiegħek, aħna wkoll infaħruk u nsebħuk għal dejjem b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Bil-fom u bil-qalb nitolbu t-talba li għallimna Ġesu stess. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna li tolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-ħinina tiegħek il-paċi fi żmienna, li jinkunu dejjem ħielsa mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet, waqt li nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu, inti qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, imma lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek u għatiha s-sliem u l-għaqda li inti trid fiha int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi ta' Ġesu tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ejjew nagħtu din il-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan hu Ġesu il-ħaruf ta' Alla li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenjin aħna mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jgħid biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
Mulej xerred dejjem il-ħnina tiegħek fuqna li inti salvajt. Żommna taħt il-ħarsien tiegħek biex daw kollha li jinfdew bil-passjoni ta' ibnek jibqgħu iġarbu l-ferħ tal-qawmien tiegħu u li jgħixu jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikna Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Inkomplu ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta u iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Ġesu jibda is-sinjali tiegħu f'kuntest ta' mħabba, festa ta' tieġ, fis-sinjal li jagħmel li jibdel sitt ġarar mimlija sa' xfar b'ilma li ħafna, jibdel dan l-ilma f'inbit jagħtina sinjal li l-imħabba tiegħu hija kapaċi titrasforma il-mumenti li iżjed ikkumplikati u l-mumenti li iżjed diffiċli tal-ħajja tagħna. F'dan is-sinjal naraw wkoll messaġġ sabiħ u ta' gratitudni għal dak kollu li tagħmel il-hospice. Aħna qegħdin hawn illum għaliex għall-grazzja tal-Alla Hospice Malta aċċettat din il-binja li hija patrimonju tal-Knisja f'Malta u trasformata xi ħaġa straordinarjament sabiħa u utli. Il-kura paljattiva waqt li tipprova taffi kemm hu possibbli it-toqol tal-uġieħ hija fuq kollox sinjal konkret ta' qrubija, ta' viċinanza u solidarjetà maħutna li qed ibatu. Jiena mbierek dan il-post biex ikun dan għadba l-ġenna fejn kull min jersa hawnhekk jħossu stmat, maħbub u jħossu trattat dinjità kbira. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Jekk nibdew din it-talba tar-Rożarju ejjew nagħmlu l-intenzjonijiet tagħna fis-skiet. Jew nitolbu hekk li l-Mulej jkompli jiżra il-paċi, jiżra dawk il-valuri li tlabna dwarhom fil-quddiesa, il-valuri li d-dinja ma tifhimhomx. Dawk l-affarijiet kollha li kultant ngħidu ma din għaliex tfixkilni din il-ħaġa. Hekk nitolbu li l-Mulej jkompli jwitti l-affarijiet li jidhru impossibbli għalina, ikompli jagħtina l-paċenzja, ikompli jberikna meta t-toroq jidhru impossibbli, ikompli jagħtina s-saħħa mhux biex nagħmlu tagħna, ma biex nagħmlu r-rida tiegħu. Alla tagħna isma' t-talb tagħna, eħlesejna u iqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti jomna għalik jisma' t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u jrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfirna drubietna, eħlisna min-nar tal-infern,
u l-ġenna l-irwieħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-għnina tiegħek. Se nirriflettu fuq il-misteri tal-ferħ. L-ewwel misteru meta l-Anġlu Gabriel ħabbar lil Sitna Marija li kellha tkun Omm Alla. Mistierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun itwitint kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzija mimlija il-mulejn biek. Imbirka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulejn miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulejn miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulejn miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulejn miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulejn miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulejn miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulejn miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulejn miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulejn miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna għalik jisma' t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna drubietna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-irwieħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tieni misteru tal-ferħ meta Sitna Marija marret taqdi lil qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li twitint kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulejn miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulejn miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulejn miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulejn miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulejn miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mdinbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu s-saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfirna drubietna, eħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-irriħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru tal-ferħ meta Sidna Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlem. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, nimbirka inti fost in-nisa u jimbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, nimbirka inti fost in-nisa u jimbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu s-saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u jrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfirna drubietna, ħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-irriħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba misteru, meta Sitna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil Ġesu fit-Tempju.
Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun nitwitent kif is-sema jekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem, Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfirna drubietna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erriħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Il-ħames misteru tal-ferħ meta sitna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun nitwitent kif is-sema jekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek,
Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima uri li inti jomna għalik jisma' t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u jrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfirna drubietna, jaħlisna min-nar tal-infern. Ħul ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Slim għalik, Sultana, tal-ħniena, ħajja ħlewwa u tamatana slim għalik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turrufnati u li teva. Lilek nitnedu aħna li likbu u nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena. U rina wara dan it-turrufnament lil Ġesu, frott imbierek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija, itlob għalina għaddisom Malla biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Skont l-intenzjoni tal-Papa u għal-bżonnijiet tiegħu, missierna li jinti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid kif fis-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrina dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-irwieħ tal-Purgatorju għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifuqhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qatt tal-qalb tagħna. Kristu il-qatt tal-qalb tagħna. Missier Eterna Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om mit-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta Malla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Farraġġ tal-migranti. Itlob għalina. Farraġġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba'. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħarruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħarruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħarruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina għaddisa Alla. Biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għatililna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża mad Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu l-għena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu.
San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun intlajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju, ivażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa' bil-qawwa t'Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfien tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppe kun missier għalina wkoll. Mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, itlob għalina. San Sebastian Martri, itlob għalina. San Turrokku, itlob għalina. San Pawl Missierna, itlob għalina. San Publiu, itlob għalina. San George Preka, itlob għalina. Beatu Nazju Falzon, itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna, itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna it-tifkira tal-passjoni tiegħek għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħetilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix u ssaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka l-kbira Omm Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata konċizzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Giuseppe abus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.